L-Odwa tajba, illum is-Sibt 20 ta' Lulju nilqakom għal qudiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta, hekk kif illum niċċelebraw il-50 anniversarju mill-ordinazzjoni ta' 38 saċerdot. Dakinhar tal-20 ta' Lulju 1974 l-Arċisqof ta' dak iż-żmien Monsinjur Mikil Gonzi kien ordna 50 saċerdot feluq il-50 sena mill-episkopat tiegħu. Dawn l-istess saċerdoti illum se jikkonċelebraw fil-qudiesa, iżda niftakru wkoll fit-12 saċerdot l-oħra li ġew ordnati mas-saċerdoti preżenti llum li iżda għaddew għal ħajja ta' dejjem. L-għonet insellmulkom u nirringrazzjakom li ġejtu għal din iċ-ċelebrazzjoni, nsellem anki l-dawk li qegħdin jarawna minn fuq it-televiżjoni, minn fuq in-netwerk għal din l-okkażjoni speċjali tal-lum. Jekk nixtieq insemmi propju l-ismijiet ta' dawn is-saċerdoti li llum qed niċċelebraw dawn il-50 sena ta' ringrazzjament lil Alla. Monsinjur Carmelo Zammit, Isqof ta' Ġibilta, Fader Anton Abela, Fader Victor Aġus, Fader Michael Aġus, Fader Colin Apap, Fader Daniel Balzan, Fader Richard Bonnici, Fader Frank Borch, Dominikan, Fader Xavier Borch, Fader Costantino Borch, Agostinian, Fader Vince Borch, Fader Anton Briffa, Kapuċin, Fader Karm Busuttil, Fader Vince Kakija, Fader Dominic Kakija tas Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl, Fader Alfred Camilleri, Fader Carmelo Camilleri, Fader Adrian Caruana Colombo, Fader Anton Kassar, Fader Joseph Cini Salesian, Fader Charles Cini Salesian, Fader Charles Cordina, Fader Saver Kutajjar, Fader Philip Kutajjar Kapuċin, Fader Francis de Guara, Franġiskan Konventwali, Fader Carmel Dimek Kapuċin, Fader Anton Dimek Kapuċin, Fader Charles Diakono, Franġiskan ta' Ġiesu, Fader Joseph Ellul, Fader Leonard Falzon, Kapuċin, Fader Regi Magri, Fader Publius Mayer, Kapuċin, Fader Vincent Mikallef, Dominikan, Fader Arthur Saliba, Konventwali, Fader Karm Tanti, Fader Anthony Sultana, Salesian, Fader Edmond Toma, Franġiskan Konventwali u Fader Charles Tonna, Dominikan. Magħna wkoll kien hawn dawn is-saċerdoti li però illum qegħdin igawdu lil Alla fil-glorja tal-ġenna. U fost dawn kellna lill-Isqof Joseph Grek li kien l-Australja, Fader Emanuel Barbara Kapuċin li kien il-Kenja, Fader Richard Borch, Fader Joseph Kallija, Franġiskan Konventwali, Fader Joseph Camilleri, Fader Martin Caruana, Dominikan, Fader Nazareno Caruana, Fader Joseph Gallia, Kapuċin, Fader Matthew Magri, Fader Anthony Mampalaw, Kapuċin, Fader Anthony Parnis, Karmelitan, u Fader Anton Sammut li kien il-Brażil. Kif tindunaw ovvjament daw kienu il-lista kompleta ta' dawk li verament hekk illum nirringrazzjaw lil Alla flimkien li tagħna din il-grazzja li nservuh fil-Ministeru Saċerdotali.
L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Ħallum 50 sena dan il-katedral kien mimli daqs bajda. Jina kontaw għax it-siju kelli 15 sena. Kien wieħed minn daw is-saċerdoti li qegħdin jiċċelebraw 50 anniversarju mill-ordinazzjoni. U jina utila issa fil-purċissjoni ġini ħsieb il-ġenituri ta' daw is-saċerdoti 50 senilu kienu magħna, kienu hawnhekk. Tant raba u ħbieb li m'għadhomx magħna qegħdin isegwuna dik li aħna insejħu bi kliem tqil il-liturġija tas-sema, l-qima lill-Alla fix-xirka tal-qaddisin. U la naħsbu fihom ukoll. Waqt li nirringrazzjaw il-Alla għad-don tas-saċerdozju ta' dawn ħutna 50 sena ta' servizz u ta' qadi, niftakru wkoll f'dawk li 50 sena ilu kienu hawnhekk. Nibdew minn l-isqof li ordnom, Monsio Gonzi, imma tant saċerdoti, tant persuni li mhux qegħdin magħna llum, imma qegħdin magħna fix-xirka tal-qaddisin. Għax aħna knisja li ngħixu fuq din l-art, imma d-destin tagħna li lem minn din l-art. Nistieden lil ħut is-saċerdoti miegħi biex illum it-talba tagħna tkun dik li għallimna San George Preka. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem.
nitolbu. U Alla Int għamilt lil ibnek il-waħdin il-qassis il-kbiru ta' dejjem. Għatina l-għajnuna u għati l-għajtuna lil dawk li huwa għażel bħala ministri u amministraturi tal-misteri tiegħek biex jaqdu bil-fedeltà kollha l-uffiċċju li huma aċċettaw. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien ġietni l-kelma tal-Mulej u qalli: qabel ma sawwartek fil-ġuf għaraftek, qabel ma ħriġt meħdan ommok ikkonsagrajtek. Jien għedtek profeta fuq il-ġinus. Jien weġibt: Sidi Mulej, ma nafx nitkellem, għadni żgħir. U l-Mulej weġibni: tgħid għadni żgħir. Inti tmur kull fejn nibatek u tgħid kull ma nordnalek. La tibżax minnhom għax jiena miegħek biex neħilsek. Oraklu tal-Mulej. U l-Mulej ħareġ idu u mess li fommi u qal lill-Mulej: ara, għedlek kliemi fuq fommok. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien: is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar qaddisu l-isem tiegħu. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar qaddisu l-isem tiegħu. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-Mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ fallas Salvatur tiegħi. Għax hu xeħed għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa l-qudiem kull nisel isejjaħli ħinja. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar qaddis u l-isem tiegħu. Għax is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar qaddis u l-isem tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar qaddis u l-isem tiegħu. U wera l-qawwa tad-driegħu xeret il-dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla ċkejknin. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar qaddis u l-isem tiegħu. Mela b'kull ġid il-minu bil-ġuħ u l-onja bagħthom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu. Bħalma wiegħed il-missirijietna bris Abram u nislu għal dejjem. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar qaddis u l-isem tiegħu. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti. Jiena irċivejt mingħand il-Mulej it-tagħlim li għaddejt lilkom. Jiġifieri li l-Mulej Ġesu fil-lejl li fih kien ittradut ħal ħobs u wara li ratt il-ħajr qasmu u qal: dan hu ġismi li jingħata għalikom. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi wara li kiel u qal: dan il-kalċi u l-patt il-ġdid b'demmi. Għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. Mela, kull meta tiklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru il-mewt tal-Mulej sa ma jiġi. Il-kelma tal-Mulej. Lil-sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għall-ħsad tiegħu.
Il-mulej ma'kom. Għara mill-Evanġelju skont San Luqa. Il-mulej għażel 72 oħra u batom 2 qablu f'kull belt u post fejn kien se jmuru. U għalilhom il-ħsad huwa kbir, imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela l-sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema l-ħsad tiegħu. Morru, araw qiegħed nibatkom bħal ħrief qalb lil pup. Teħdux magħkom la but, la ħorġa u lanqas qrieq. U fit-triq issellmu lil ħadd. Fid-dar fejn tidħlu l-ewwel għidu islim lil din id-dar. U jekk fiha jkun hemm min iħobb islim, jistrieħ islim tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għandik il-familja u kulu u jxorbu minn ikollhom huma, għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja l-oħra. F'kull belt li fiha tmorru u jilqawkom, kulu dak li qegħdulkom qudiemkom. Fejqu l-morda li jkun hemm u lin-nies qegħdulhom is-saltna Alla waslitilkom. Il-kelma tal-mulej. Fid-dar fejn tidħlu l-ewwel għajdu islim lil din id-dar. Dawn il-kliem Ġesu qed jiġbor forsi sintesi tal-Ministeru ta' dawk li huwa jibgħat. Jgħidilhom stess li qed jibgħathom bħal ħrief qalb lil pup. Jallimhom biex jafdaw mhux fuq il-ħila tagħhom jew fuq ir-riżorsi umani, il-but, il-ħorġa, il-qorq, imma jallimhom jagħtu u jxerdu islim. Il-paċi li tibda mill-qalb, li tħabbat fuq il-qalb ta' persuna oħra li huwa l-ikbar don ta' Kristu l-xoxt, li fl-irxoxt tiegħu juża l-istess tislima. Il-paċi ma'kom, islim għalikom. U f'dan ir-rakkont tal-missjoni li jagħti lid-dixxipli tiegħu li 72, Ġesu kemm il-darba jinsisti wkoll fuq il-familjarità sana, mhux possessiva, mal-poplu li tiekol ma' min jilqak, li tilqa l-ikel li joffrilek, li jkollok b'xi mod stabilità emotiva li ġejja mis-servizz u mhux mill-possess, ġejja mill-lotja mhux mill-kilba għal poter. U tom ukoll il-qawwa li fejqu lil-morda li jkun hemm. Is-saċerdot huwa msejjaħ ifejjaq, imma jifhem li hu l-ewwel wieħed li għandu bżonn il-fejqan. U allura l-għanja tagħkom eżis ħuti li qegħdin tiċċelebraw 50 sena mill-ordinazzjoni saċerdotali tagħkom. L-għanja tagħkom tkun dik ta' Marija li qrajna fis-Salm responsorjali illum. Sitna Marija fl-umiltà profonda tagħha li kienet ukoll rikonoxximent tal-verità totali tagħha nfisha, għarfet li kienet kapulavur tal-ħnina ta' Alla, xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddija tiegħu. Iva minn issa l-qudiem kull nisel issejjaħ li ħinja. Lena ta' Marija
hija l-umiltà tagħha. Iċ-ċokon tagħha merfuħ bil-ħniena ta' Alla. Ir-rikonoxximent li l-mulej għamel magħha ħwejjeġ kbar li l-isem tiegħu hu qaddis u l-espressjoni tagħha tot għal kull wieħed minna, imma b'mod speċjali llum f'dan l-anniversarju għal kull wieħed minnkom eżis ħuti. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien. Iva, aħna l-koll midjunin mal-ħniena tiegħu. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu. U aħna niċċelebraw dan l-anniversarju sabiħ flimkien magħkom. Nitolbu lil mulej ifakkarkom fil-ħniena li wara magħkom, fil-misteru tal-ħolqien mill-ġenituri eżistakom, fil-misteru tas-sejħa li tibqa' dejjem misteru. U intom tafu wkoll kemm ikonna bżonn, kemm kellkom bżonn, kemm għandna bżonn ħniena tal-mulej, aħna nsiru għaddejja tal-ħniena tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien, mhux biss fina u f'qalbna, imma anke permezz tal-ministeru tagħna. U jekk l-Apostlu missierna fil-laqgħa tiegħu ma' Ġesu li kienet laqgħa ta' ħniena u ta' konverżjoni, ikollu wkoll il-persważjoni li l-kliem tal-Ewkaristija li aħna nirrepetu u li permezz tagħhom il-ħobb sir il-ġisem ta' Ġesu u l-inbit isir id-dem ta' Ġesu, dawn il-kliem huma kliem ukoll ta' ħniena. Wa kollox Ġesu ixerred demmu bħala fidwa għal maħfra ta' dnubiet. Ftakru fil-kelma li qalilkom l-isqof fl-ordinazzjoni tagħkom biex il-ħajja tagħkom tkun infassla fuq il-misteru tas-salib tal-mulej. Salib li mhuwiex il-kelma definittiva imma dak il-bieb, dik it-tieqa li minna jidħol id-dawl ta' riżurezzjoni. Nitolbu wkoll għal ħudkom li għaddew għal ħajja ta' dejjem, għal ħudkom li ċ-ċirkustanzi u l-ħajja sejħitilhom għal vokazzjonijiet ulterjuri. Nitolbu għal kull min kien hawnhekk f'dan il-konkatedral 50 sena ilu. U nixtieq insellem ukoll għax hija grazzja kbira likom li għandkom magħkom lil Dun Viktor. Għad-Djoċeżani Dun Viktor kien it-tieni missier. U jiena f'isem il-Knisja Aziz Dun Viktor nixtieq nirringrazzjak ta' dan il-frott spiritwali tal-paternità tiegħek. Imma fik ukoll tinsellem il-formaturi li ħadu ħsieb ir-reliġjużi fosthom it-tiju tiegħi li kienu għadu kapuċċin, li kellu formaturi oħrajn, kellu nies oħrajn, ir-reliġjużi kellhom nies oħrajn li wasluhom għal dan il-jum. Illum nitolbu ukoll għal kull min kien parti mill-vokazzjoni tagħkom, kien parti mill-ministeru tagħkom. Huwa parti wkoll minn dak kollu li ġorru fil-qalb tagħkom. U nitlobkom pjaċir wieħed li toffru dan il-mument sabiħ fil-ħajja tagħkom biex titfgħu fuq il-Knisja f'Malta u fi knejjes oħrajn li l-missjoni tagħkom waslitkom fiha bħal Brażil u postijiet oħrajn id-don tal-vokazzjonijiet. Aħna narawkom tifirħu fil-50 anniversarju mill-ordinazzjoni presbiterali, saċerdotali tagħkom. Nitolbu biex il-mulej iberikna biktar vokazzjonijiet. Ma nafx li ma jisqof fid-dinja joħlom li xi darba se jordna f'daqqa waħda 51 saċerdot. Jiena nkun kuntent ħafna jekk fl-episkopat tiegħi nasal kollu kemm hu, mhux f'ordinazzjoni waħda, għal numru li joqrob. Imma dak inħallih f'idejn Alla li jaf imexxiju u jsejjaħu. Aħna nitolbu għax hekk għalinna
itolbu l-ħsiet il-ħsad jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Issa nistieden lil dawk is-saċerdoti li qed jalqu 50 sena saċerdoti biex iġeddu il-wedid tas-saċerdozju tagħhom bħalma nagħmlu kull ħamis ix-xirka. Ma xieraq lillum nistedinkom biex tqumu bil-wifqa jekk jogħġobkom. U li jeżis aħna qegħdin nagħmlu tifkira ta' meta Ġesu ta' semmi s-saċerdozju tiegħu lill-apostli u lilna. Aħna niċċelebraw dan il-jum solenni. Tridu intom iġġeddu quddiem l-isqof tagħkom, quddiem il-poplu qaddis ta' Alla, il-wedijiet li darba għamiltu. Tridu intom tintrabtu aktar mal-mulej Ġesu u ssiru tixbħu iżjed billi tiġħdu lilkom infuskom u twettqu dawk il-wedijiet li intom imqanqlin mill-imħabba ta' Kristu għamiltu b'ferħ kbir meta aċċettajtu l-uffiċċji qaddisa fil-Knisja tiegħu dakinhar tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħkom. Tridu intom tkunu amministraturi fidili tal-misteri ta' Alla fl-Ewkaristija mqazza u fl-azzjonijiet liturġiċi l-oħra li bil-fedeltà kollha fid-dawl ta' Kristu ir-ras u r-raj taqdu dmir qaddis li tgħallmu imqanqlin mhux mir-reba tal-ġid iżda biss mill-ħeġġa għall-irwieħ. U intom u liedi eżis jitolbu għall presbiterji tagħkom biex il-mulej jixerret fuqhom bil-kotra il-ġid tiegħu. Ħalli huma bħala ministri fidili ta' Kristu il-qassis il-kbir tagħna iwasslukom għandu li ulajn tas-salvazzjoni. Kristu ismana, Kristu il-qattal tagħna. U jitolbu għalija wkoll biex inkun fidil fil-qadi ta' dmir apostoliku għafdat lili fiċ-ċokon tiegħi u nsir fostkom sbieħ ħajja u dejjem iżjed perfetta ta' Kristu li hu l-qassis ir-rajt tajjeb li mgħallem u l-qaddej ta' kulħadd. Kristu ismana, Kristu il-qattal tagħna. Il-mulej ħarisna l-kol fl-imħabba tiegħu u jalla jwassalna l-kol kemm aħna rajja u merħla fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Kuti eżis ejjew irresqu t-talb tagħna quddiem il-missier u nitolbuh jinterċedi għas-saċerdoti kollha tagħna. Għall-Papa Franġisku, għall-isfijiet u l-presbiteri kollha, bierek il-ħidma tagħhom biex jiġbru bil-kotra l-frott li battom jaħsdu, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-mexxejja tal-ġnus, biex bis-seta fdata f'idejhom iġibu l-qudiem il-ġustizzja u s-sliem u jrammu fost dawk avdati f'idejhom valuri veri li jaqduhom flimkien għal ġid ta' kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li jaqdu l-Knisja fil-Ministeru Lajkali biex ikunu kollaboraturi fidili tal-ministri ordnati tiegħek u bil-kelma u bl-eżempju ikunu xhieda veri tal-imħabba u l-ħniena tiegħek l-iktar fi żmien it-tiġrib. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawn is-saċerdoti li qed iroddulek ħajr fil-50 anniversarju mill-ordinazzjoni saċerdotali tagħhom. Kompli wassal bihom u bil-ministeru tagħhom anke dak ta' tbatija, il-faraġ u s-sabar lil kull min jiltaqa' magħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-familji kollha biex ikunu l-ewwel u qabel kollox għajn ta' mħabba u qadi u hekk fihom jitnislu vokazzjonijiet qaddisa għas-saċerdozju, il-ħajja reliġjuża u għaż-żwieġ nisrani. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll biex ngħixu l-vokazzjoni tagħna bl-entużjażmu li bih weġibna liha fil-bidu u jkollna qalb kbira aħna u nqasmu l-barkiet tiegħek billi ngħinu lil dawk li nsabu f'kull xorta ta' ħtieġa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk is-saċerdoti li ġew ordnati 50 sena ilu u m'għadhomx iktar magħna,
għal familjari mejtin ta' dawn is-saċerdoti li qed irradulek ħajr f'din il-quddiesa, għatihom il-ħlas li wett lil min jitlaq kollox u jimxi warajk. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nissier għati widen għat-talbit tagħna u xerret fuqna l-koll il-barkit tiegħek biex kull wieħed waħda minna iqaddes ismek ħalli tiġi saltnatek bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla inti rid li s-saċerdoti tiegħek jaqdu l-artali mqazza u l-poplu tiegħek. Għamel li bis-saħħa tas-sagrifiċċju li se nofrulek is-servizz tagħhom ikun dejjem joġbok u fil-Knisja tiegħek jagħmel frott li jibqa' għal dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Inti konsagrajt li l-ibnek il-wahdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. U biħsib li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għax hu mhux biss iżejjem saċerdozju regali lil poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel lil xi wħud u bit-tqejjid tal-idejn iseħħibhom miegħu fil-ministeru qaddis tiegħu. Huma f'ismu iġeddu s-sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem, fl-ikla tal-għajt li jħejju għal uliedek, imexxu bl-imħabba il-poplu qaddis tiegħek, jgħixuh bil-kelma tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabirku ħajsiru ġbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidi u tal-imħabba tagħhom.
Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Qaddis. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Il-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Carmelo li qed jikkonċelebra miegħi, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawr tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Ġwan Battista u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu.
jingħata lilek Alla missieli tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna urinna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tjieba u l-ħniena, il-paċi. La tħallix biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi miegħek. Magħruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Magħruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
ngħidu talba għal-vokazzjonijiet. Mulej missier ta' Jesu Kristu li qal il-ħsad huwa kbir iżda l-ħaddiema huma ftit. Nitolbuk li tibgħat aktar ħaddiema għal-ħsad tiegħek. Għamel li ż-żgħażagħ tagħna jkunu dejjem aktar ġenerużi għas-sejħa tiegħek. Imla lill-ġenituri bil-fidi tal-imħabba u tal-ispirtu tas-sagrifiċċju biex joffru lil uliedhom għas-servizz tiegħek u jifirħu meta xi ħadd minnhom ikun imsejjaħ għal ħajja ikkonsagrata lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen. Nitolbu. Għamel mulej li din il-vitma qaddisa li jaħrof rejninek u li bija tqarbilna tqaddes is-saċerdoti u l-qaddejja tiegħek kollha biex ikunu dejjem maquda miegħek fl-imħabba u jistoqilhom jaqduk kif jixraqlek bi Kristu Sidna. Nixtieqnu l-opportunità biex nirringrazzja lilkom eżisħuti saċerdoti ta' dawn is-snin kbar ta' ministeru, tax-xhieda, tal-paċenzja, tal-imħabba. Il-mulej jkun il-ħlas ta' kull wieħed minnkom. Nitolbu ħafna għal ħudkom li ħallewna biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. U niftakar b'mod speċjali llum fil-ġenituri eżistakom. Il-mulej li qed igawduh żgur fil-ġenna jagħtihom il-grazzja li jarawkom saċerdoti qaddisin. Wieħed minnkom sar isqof, nawguralek eċċellenza, inti li se tersaq ukoll għall-ġublew, għall-ġieli li tkun ġubilatu, retired, nistednuk tersaq lejna meta l-Papa jħallik għax għandna xogħol għalik ovvjament bħal dejjem. Imma jien nixtieq nirringrazzja wkoll lilkom għaliex donnu m'hemmx retirement age għalikom, veru aħna ngħidu wara 75 nibdew naħsbu biex innaqsu, ma jiena nixtieq nirringrazzjakom tal-preżenza pereżempju fil-parroċċi, fil-kunventi, fil-komunitajiet li intom xhieda sabiħa ta' fedeltà, ta' mħabba u fuq kollox ta' ħniena għall-poplu tagħna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. Natuhom ċabċipa kbira l-aħwa ta'
naslu fit-tmiem il-qudiesa tarat il-ħajr lill-Alla mill-Konkatedral ta' San Ġwan li fakret il-50 anniversarju mill-ordinazzjoni ta' 50 saċerdot. Il-qudiesa ta' għada se tixxandar mill-Kappella tad-Dar tal-Providenza fis-Siġġiewi waqt il-maratona tal-volleyball li qed issir biex jinġabru fondi propju għal din id-dar. Min jixtieq jgħin lid-Dar tal-Providenza jista' jżur is-sit sabiħlitati.org. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.